Kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Kunsill għax-Xjenza u t-Teknoloġija u s-Segretarja ta' Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva. Dan il-ftehim għandu lan li jressa aktar viċini xjenza lill-anzjani u persuni b'diżabilità. Dan se jkunu jistgħu jagħmluh permezz ta' ċentru ġdid xjentifiku bl-isem Tesplora li jinsab f'Villa Bigi, ċentru adattat kemm għall-kbar kif ukoll għaż-żgħar. F'dan iċ-ċentru xjentifiku wieħed jista' jifhem eżatt kif jaħdmu l-prinċipji bażiċi tal-fiżika, tal-kimika u tat-teknoloġija fost oħrajn. L-ambjent Tesplora huwa orjentat għall familja kollha u dawk li jżuru l-post igawdu minn esebizzjonijiet marbuta ma' xjenza mogħtija minn professjonisti li jaħdmu fil-qasam. Tkellimna ma' xi persuni li żaru dan iċ-ċentru xjentifiku. Le, jiena ma konx nistenna, kelli idea ta' x'inhu ma mhux kbir daqshekk u daqshekk affarijiet, ħafna esperimenti varji u kollox tista' tipprova inti kollox hands-on, interessanti ħafna. Kull ma u kollox joġobni, jiena x'fehem mix-xjenza, xi ħaġa li vera toġobni. Provajt minn kollox, anke provajt nerfa' lil innifsi. Ma sabiħ, xi ħaġa li naħseb li għal Malta barra rajt ħafna, ma' Malta ma kien hawn xejn. Dan il-proġett sar b'investiment ta' 26 miljun euro bis-Segretarju Parlamentari Krista Ġus, jiddiskrivih bħala l-ikbar proġett fin-naħa t'isfel ta' Malta fejn aktar żgħażagħ u anke kbar ikomplu jersqu lejn it-teknoloġija xjentifika. Iċ-Chairman tal-MCST Jeffrey Pulucino Orlando għal dan iċ-ċentru se jkun qed jippromovi kultura xjentifika b'kunċett innovattiv. L-iskop ewlieni tal-Esplora huwa fil-fatt il-popolarizzazzjoni tax xjenza għal kulħadd u qed nesiġu wkoll ikun hemm l-aċċessibilità u inklusività. Ergo, il-Memorandum of Understanding li firmajna llum mal-Segretarju Parlamentari immexxu mill-Onorevoli Justin Caruana. Minħa tagħha s-Segretarja Parlamentari Justin Caruana qalet li din il-faċilità se tagħti opportunità ta' ugwaljanza u ekwità fejn kulħadd jista' jipparteċipa grazzi għall inizjattivi ta' aċċessibilità li saru fuq il-post. Esplora se jkun miftuħ għall pubbliku mit-28 ta' Ottubru li ġej.